Skużani, ta' ma kont edha ġorġinin. Inti zika, ux? Zika? Da' mi fej ġibtu tal-sem strab? Mux il-maratatoru, int? Jien maratatoru. Il-bebbateka. Int għandek t-tifel ta' xieħ 15 sena, jishtiq jitallem s-sena ta' mekkanik? Jien, jien għandit tfal zarek. Mela għazbal jien. Int bebbateka. Xieħ 15 ilu ġi wieħed jismu turu għandi, għalli li għandu t-tifel, jishtiq jitallem s-sena ta' mekkanik. Dak il-ħin kelli biex xogħol maġda. Waqtlu biex ħalli l-indirizz biex nikkuntati ħjien meta jkolli bżonn. Allura dak l-indirizz tiegħi? L-indirizz tliftu. Naf żgur li t-triq jisema triq San Nikola. In-numru tliftu. Għalli jekk mu jkunx hemm jien, ikun hemm il-mara. Sika jisema. Min ma naf il-ħadd tabda li sem stramp ta' sika, tista' tgħid kulħadd naf hawnhekk jien. Isma, għax ma tmurx it-triq ta' warajja. Jien biex nagħmel kareta magħhom taf. Missieru ġie bkili biex ndaħlu jaħdem miegħi. M'hemmx tagħmel, ħallih forsi jerġa' jiġi għandihu. Saħħa, skużani. M'importax. Fettillek, signorina. Ilek tammilla dil-bicċa xogħol? Xi kemm taħseb li jiswew daw? Bej wieħed ieħor. Signorina, jiena qed nipprova ma ndaħħalx il-pulizija fin-nofs. Imma jekk se tibqa' sejrek ma twiġibniex, allura ikun insejjilhom. Inti miż-żewġa? Bżax, kollox nirranġaw. U l-pulizija ma jkollix għalfej tidħol fin-nofs. Xi trid minn għandi? Wejja, naqas li kun xi waħda tisubaj bħalek. Ftaħna nħorġ. Qed tinsa l-pulizija? Iva, tieni ċansadu, nġibhomlok il-flus tal-affarijiet li ħadd. Flus, nsemmilek il-flus. Jiena minn għandek marriċ flus, isa' isa, tkunx bela, jiena u inti nistgħu nagħmluh bik u tkun tista' tiġi hawnhekk u toħli trid. Minn tista' tiftaħ li sirqa' madnajja tisma' li kulħadd fint. Ma ma tisimu kul polizija u kol. Security! Security! Sai kul polizija! Ġifieri inti ma tiċħaġġ li provajt toħroġ mis-supermarket mingħajr ma tħallas? Ma niċħaġġ. U li ħebbejt għall-manager biex tipprova taħrab mill-uffiċċju? Mhux biex naħrab mill-uffiċċju, ma xhu pprova jimmolestani. Il-verżjoni li tani hum hija ferm differenti minn dik qed tgħid int. Mhu qed tistaġeb. Il-kelma tiegħek biss tista' turi differenza għal dak li qed jgħidu. Jiġifieri il-kelma tiegħi ma tfisser xejn?
tinsix, inti qbad tisraq fil-fatt. Dan inaqqas ħafna mill-kredibilità ta' dak li qed tgħid int. Allura x'nista' nagħmel issa? Jekk ikolli ngħidlek biex tagħmel stqarrija li ħabbejt għalih biex tipprova taħrab. Kif qed nikdeb? U Marki li ħalek li fuq dejh. Allura x'ridni nagħmel inħallih jistuprani? L-ħar kelma se ngħidlek. Il-prov li qed jiġdu li inti ħatja. Sempli ma għallek xux li bat l-security barra mill-uffiċċju? Batu barra mill-uffiċċju. X'taħseb li rid jibqa' jagħmel waħdu miegħed? Qed nifhem. U naħseb ma għallekx illi sakkar il-bib minn ġewwa wkoll. Forsi biex ma taħrabx. Naħrab bis-security wara l-bib jew. Kollu ssew mhu. Jekk ikolli bżonn nokni ġo nibgħat għalik. Kif morċ, għalu? Għattax jaġiba t-għalija. Għala, ma la memlux. Ma tinżix il-lir, ma tisraq il-fatta. Ma hu, prova jirrejpja. Ommi ta' xtejt, l-ħu ta' zzejra, għatma kellet kbira. Ġoma, qabel ma battalik, jiena kellimt l-sika. Mela minn jaf kemm antre kontra tiegħi, eh? Sika ma qalt li xejn. Sartu jien, sed mhux xandara ma' kulħadd li kellna xi ngħidu. Ifhimni ġoma. Ifhem li sur kappillana, jar tisma' ż-żewġ qniepen. Għandek tajt ma kinux flus li wrid. Lajra sur kappillana, lajra! Nassigurak li dan m'għandux jaqsam xejn. Qed tara, eh? Qed tara x'nies għandek fil-parroċċa? Dak li qalt li sika. Min jaf kemm passprit lek, eh? Għadek ma tafx. Għadek ma tafx sur kappillan dik x'tajjira tatni. Bikkmitni! Ġo, ma jimporta jekk tħallini ngħid kelma. Tkellem sur kappillan. Nisma' qiegħda ta'. Allura, x'għandek iżjed sika? Sika ma qalt li xejn. Nassigurak li ma qalt li xejn. Sika għandha l-problemi tagħha. Il-bambina ħarisna minn problemi bħal tagħha. Għax terqitilha t-tifla mid-dar. Ħajara li għad, gawni jew il-problemi, issa li għandha u l-inkwiet. Dik għalija spiċċat issa qatt ma kont nafa. Hawn qed tiżbalija ġoma. Jiena nixtieq li nerġa' narakom titkellmu. La la la. Qasek nibqgħu jien webis fid-dinja. Tajjidha li tgħaddi ma nista' ninsiha qatt sur kappillan. Naħfru u ninsew ġoma. M'hemm xejn isbaħ milli wieħed jaħfer u jinsa. Wara kollox aħna l-koll bnedmin. Il-koll għandna id-difetti tagħna. Dik mhux difett għandha fil-sena imma velenu. Ninsew, ġoma, ninsew. Żax jien insejta. Kull min ikellimni fuqha, qas nirrispondih. Imma dan mhux għamil ta' waħda nisranija? Nar fehma. Mela dik tifhem x'inhu nisranija int. Lilek qed ngħid ġoma, ikun kollu ta' xejn noqogħdu mmorru l-qudiss kuljum li jgħod dak li hemm fil-qalb. Jekk ma ndaħlux dan f'moħħna, għal xejn noqogħdu nagħmlu lil mambierek fuq moħħna ta' kull filgħodu. Mmur ġoma. Issa għamel dak li tissuġġerilek il-kuxjenza. Il-bira ħajt għal-ewwel darba li dormi minn ġiet mill-Awstralja, ħajt naqseċ ftit. Jekk taħsebha? Għaliex ma naqseċ? Ma nafx għandha l-istess rajnija. Forsi rajt ħażin jien mela. Ma jekk naqset. Allura l-kollox se toqgħodaw jew se terġa' tmur lura. Ma naħsibx. Li terġa' lura? U żgur ukoll, mela dik hemm posta. Jien ngħidlek li kieku mhux għax l-ara saħħa kienu ħel l-ħabs, kieku hawn kien se tibqa'. Għom l-istibna jie. Għasib t-salub jinħarġ mil-ħabsux. Sewa sewa kem kien weħel? Ma nafx, ma niftakarx. Ma niftakarx? Ma dora tiftakar? Sa kem maċ terġa taqbat miħu? U titlaq li tabib? Ma li jettaħrx ma tabib? Jida zgu. U missiru professur tal-medicina u jallem l-Università ta' Canberra. Jisa, hej, proset. Nurara kemm int ferħana, Lina.
U bħal meta ġibi xi żewġ John, x'differenza? Kemm sabu nistenna jien. Guy, jimporta? Nerġa' ngħaddi ħin ieħor, ta'. Ciao. Bye Lora. Għax minix ċertu kien ħobbu xewle. Simpatija, ġibda, għandi li. Imma mħabba, ma nafx. Il-mama qed tittama, anzi, ċerta, li dan Mark ħajkun ir-raġel futur tiegħek. U snibżel il-mama ma taċċettax. Ma taċċettax? Tabib. U missieru jħallem fl-Università ta' Canberra? Ma tafx kif inimel il-mama? Mlija preġudizzji? Preġudizzji? Dawu xi bastizzar? Imma ta' reliġjon Buddista. Buddista? Anke inti naħsad? Mhux naħsad. Imma ħaseb wara x'ta' tagħmel il-mama la ssir taf. Għalhekk? Għadek ma laqajtux magħhom. Għadni maħħax deċiżjoni. Jekk ma taċċettax, ma nafx nitlaqx minn darhom u lura lejn Awstralja. Il-papa kellimtu? Għalfejn mer biex ninkwetaħ. Naf li hu se jaqbel miegħi u mhux se jogġezzjona. Xorta waħda jfisser ħafna nkwiet għalih. Jekk nista' ngħinek. Naħseb li ħajjen ħalli ftit ieħor. Ma jekk tħobbu. Kemm domt l-Awstralja tgħallimt illi kultant ikollok tiċċa' ħadd minn ħafna affarijiet biex tagħmel ħadd ieħor kuntent. Dan ikun għal ftit ta' żmien biss sakemm tgħaddi l-elezzjoni. Imbagħad nirreżenja u terġa' tilħaq President int. Il-kariga ta' President tkun tista' tgħinni fit-taqbida elettorali. Jekk titkun sinċir. Hemm bżonn li tħalli n-nies jaraw fid-dawlien u mhux tipprova tagħti impressjoni oħra. Iż-żmien qiegħed jafas, kuljum l-elezzjoni toqrob dejjem aktar. Hemm bżonn tirreżenja ħa nilħaq minn flokkok. Il-magħluri tiegħek ma jogħġbunix, m'għaliex ikun parti minnhom. Eh, jeħtieġ li tkun sinċir. Inti dejjem u f'kollox kont sinċir, papa. Lili ħarpa jista' ġabbasni b'xejn. Ġo ma biss ġabsitek lilek, bil-biċċa xogħol tad-duda magħhom kulħadd. Dak kien mal-intis. Kulħadd jaf issa li jekk jiena nagħżhom il-kappell frażi dak nagħmlu. Għax kont nistmat. U fej waqa l-misħum ma reġax tela xarek. Ekku. Li baqa misturu kif inti stmat. Kien accident. Accident? Niftakar nkelli 10, 11 sena. Dak iż-żmien il-mama kienet l-isptar. Jien kont il-qatta li huma tizzija, mbagħad tiġi għalija, intu kont toħodni lura miegħek id-dar. Bdas hekk? Darba minnhom ġejt għalija, tziju ma kienx hemm. Jien kont fil-kamra tas-sodda. Fi minnhom smajt li tzija tgħajjat, ħallini, ħallini! X'ta fiżjetelek? Jien ta' tifel li kont elbitni l-kurzita. Bexxaqt il-bib ta' tamra tas-sodda u ttawalt. Tajt nara dak kollu li ġara. Ijaf, Erik. Ijaf. Dak iż-żmien kont daqsxejn ta' tifel ma stajx nifhem x'kienet jiġri. Ma meta bdejt nikber. Iż-żmien ħsibt li kellek xi tgħid moħħ il-mama. Ma stajx nifhem għaliex. Bad meta bdejt nikber, bdejt inġib dawk l-istess xeni quddiem għajnejja.
Bdejt induna li missieri ma kienx dak ir-raġel sinċir li kien jipproġetta ruħu fih. Ma kienx dak ir-raġel onest li kien jaħsbu kulħadd. Kolla sew, Erik. Illum nikteb ir-riżenja tiegħi. Nettara, papa, ma nagħrif telna. Nifraħlek, papa. Meta kont żgħir kellek ftit enerġija mhux ħażin. Għandek kuna bejt l-u għente għu għallu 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 Mari, mur doqlu dik id-diska tal-asafa tararina da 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 ħajjina. Wejja! Mari, laxi marajna xamil, mari xamil, bim marajna għadar il-sida, għadjeja li xorbu għana, bis-saxħa tal-mahbuba ti għajn Lina. Lina ma jina. Ej, għada għadek, għalina, wejja. Ej, għamur d-għora. Lina, xunika, mara la għadkelli fħajt. Ej, għalina, jek wahda mi għalina. Che bello! Oh, attenti, mangiolo! Sta taglima! Scongigi, scot! Papà, mo c'è il poggibil edemme? Oh, addì, è giorno, adesso ti da canna! Anzi, però, lo trocchi, oreia! No, scusami! No! Adì, zaconiana! E tu ma vuoi fare? Cambuzza, guarda, mirada! Signal, tatudija, ta' rispet li għandele. Mela veru, u għalleta. Għallija, għallija, sur maġistra, ta' xsata għaf. Għalla daw, għatija jgħalija. Għabbos maħda li għu għu. Tikkal, hobba, eza uħtu, jenta, jenta, sef ġejn. Għalla, għalla, isli ta' fili għak xidar bħal għasta xieħaġa. Għaj, ma weċ, mela jesa għot nżof qalbi għaldi kien għarmi ta' lajtu l-plak, kiba ta' rar. Isma dik kien għar il-plak minn għalawit? Jorinna. Tridu x-naqsmu l-kejk. Aħfruli, bit. Aħfruli. U int u kolli. Aħferli, ma. Ma l-lum ferħan ħafna. Il-għalix daw iż-żewġu li inta. Wara daqstant taqtih il-qalb. Iż-żewġu hu l-lumba l-luna. Nħanniet u kwa. Ġekufi, kħarġi. Għasqat ma' n-derkin. Tix nħorġu naqra fil-parapet tal-għal, jesur maġistrat. Emma, fiki. U le, u għajja ħaj għobbi daħħaqna. U daħk id-djaħom il-għaw, kum għeddar tu kos. Bil-mor, sur maġistrat. Għalli, ma' ħaj għorġu fil-parapet. Biex id-degriħ? Ma' ija. Iskot, rrit. Kalla sew. Niskot, mela la kien niskot. Tista ma tgħidli xejn, ma tafx min tisib dawarni.
Minna u jim min s-senit la, qabel ma tfiq zgull li li. Għadek temmen fil-mirakli? Jitt ma jabbandunawx il-xoxin fil-bżon. U int abbandunajt lil-familti. Dakka siħor. Met ommok ġi tkellimni. Tista ma tgħidli xejn, għax min tissedda warni? Ħutek veru ħassewa t-telfa tiegħek. Importa tiegħek issa. Nieqaf. Imma ma nkunx kuntenta qabel inreġġak lura lejn id-dar. Meta ommok kelmitni, ħassejt qafsa. Jirġajn. Dak dekor tiegħek. Possibbli ma stħajtx? Era lieħor, nistgħu ġilbuż lill-maġistrat. Wara kollox dak tal-familja ta'. Daħħaqtu n-nies bejkom, dak li għamiltu. Aħna daħħaqna n-nies bejna, daħħaqt n-nies bejk int. Intwajt warajja l-bejt wara l-putrum jaqgħod qiegħek trobu. Imbagħad wara kollox, mhux uġibuni x'qed nagħmel lili. Sewwa, mela biex ma tiksrux, tħallih joqgħod jiġi buqi bowsek. Mui, ma daqra gosta għasak neħfiru f-minuta jent. Iva, tafx nafrinajt. Li maqax nitkessaħi mor jimbos il-marat għal-maġistrat. Stajt mortra għalbi d-busa, xaqas bin jindun, xaqas bin jgħajnek xej bis-sakra li kello. Imbat, dawak kibdorrin, musul xuxi, daqsik. Imma insomma ġom, jina jdaj għuri daw l-affarijiet, u daqsik naqtawa. Ayo! Fodduk siba, fa' mura l-oħra. Għax attentu! Ġoħma fejni? Tal-attejnom! Fennar! Fodduk siba, fa' mura l-oħra ġewa! Ġoħma, ġoħma fejn sejra! Meta ħarbet minn dar omma, offrejtilha kien jien. Issa qed inġala tipprova terġa' tmur lura intomma. Il-familja kollha trida lura. Ibis ma tridx tmur. Ma tridx? Jista' jkun li ma tridx tmur lura minħabba fija. Sinjura, parti kbira minn ħajti għaddejta nipprostituxxi lil innifsi. Ġina. Le, Ġina le. Ma tridx terġa' lura. Ma tridx tabbandunha li lili. Jien għandi marda serja li għadhom ma sabux il-fejqan tagħha. Jien qed nagħmel minn kollox biex ġina terġa' lura ntomma. Imma ma tridx taf. Sinjura ġejt għandek għax naf li inti tafha. Ġina kemm ilha għandi qalt li ħafna fuqek dwar il-problemi li kellek. Imma inti kif sir tafha lil Ġina? Kienet grazzja jew disgrazzja tista' tgħid. Ħanġib lek xi ġiex tixrob. Is
Saħjar sik. Aħjar, ħafna aħjar. Nanqas irrid niftakar xi għaddejna. U issa toqgħod tiftakar xejn sik. Issa jekk Alla jrid, turu u tliet tfal l-oħra jumejn oħra joħorġu mill-isptar u kollox ikun sew. Allura ferħ ta' ġen tagħni dak il-ħin. Kun diġà għamiltu maħruqin li tfal lil-turu. Qatt ma ħassejt il-mewdaqshekk fil-qrib. Dik ikun ma kontx inġo. Jkun ħadd ieħor siku. Aħna mhux għalhekk qegħdin biex ngħidu l-xulxin. Illum int. Forsi għadha jienu. Wara dak id-diskors li għedlek. Wara dak it-tajjir. X'tajjir? X'diskors? Min intat li xi ħaġa? Grazzi, John. Grazzi. Ma jma ħallek jiġi mill-ingrazzjament issa jgħid qalbu d-diskors. Fejn taħsibek mur toqgħod issa sit? Lanqas nafsa naqbad nagħmel. Bla art u bla żaf. Għax xi għamad ma salvajna. Ġoma, Ginu, tal-Bariera li l-kappillan. Idħol ifos il-kappillan. Ajna ġejn mill-isptar, xejn gravi si. Naħseb sa għada jkunu batu. U li l ġoma nixtieq ngħidlek prosa għax kieku ma konċint kif kull affarijiet kien jirriżultaw ħafna għal milli huma. Ma nafx kif se naqbad nirringrazzjajna ta' dak li għamlet magħna. Tiġi tibda b'ringrazzjamenti? Ara ġitni għaddi għal sur kappillan. Inti għalik importa kif ġinnu għal darġanet se kemm sib. Fejn se toqgħod? Iġer u s-sagristija? B'daqshekk, mela le? La hemm bżonn. Tajjeb, mela kien nagħmlu. Ġin, ħob paċenzja, inti mur s-sagristija, jien mur għad marij, nippjaċir tuħu bija ta'. U inti intom jien ma' wek sik. Leta? Mhux leta. Ġinu, se jgħajġej, ta' mux mux jgħajġej, ġinu. Tara kif ma jgħajġej, issa wek, issa l-arko. Għan issa nibru l-ħuħiċ li għanna bżon, un-dabru rasna. Grazzi, ġu. Grazzi, ġu. Grazzi, ġu. Kiku ta' fuq. Issa l-kappillan, kiku ta' kiku ta' kem ju perħana, ġu. Le habiba u t-tifta u l-naġenzi. Ixrob aħna mill dik l-oħra. Kemm ma ħelux. X'ismu? Ivan, trid iżommu daqsxejn? Iva. Aħjalle. Għaliex qed tkompli tiqret lilek innifsek? Naf li m'għandek l-ebda dmir twiġibni, ma jekk nista' ngħinek, ħallini ngħinek. Tkomplix taħrab. Sinjura, jiena. Se jaħli Mary. Jiena ġejt għandek biex ngħinu lil ġina tmur lurant omma. Li toqgħod tgħin lili huwa kollu żmien mitluf. Għalija m'hemmx tagħna. Daqshekk tajt qalbek. Li żommni ħajja huwa dak il-persuna li twassalni sew. Ġiet nivvendika ruħi minnu. U taħseb li bek tkun solvejt il-problemi kollha? Nkun serraħt qalbi. Mbagħad xejn ma jimporta li jasal it-tmiem. Għandi mnejn infittxu jien stess. Anna, taf kif nista' nagħmel kuntatt ma' Ġina? L-aħjar niftehmu nieħdok jien. Mary. Ġir raġel, fissalot, John. Aħjar immur issa. Senna, għalet għajdi fejt sanni ta' għaw. Kif għaddejt u għagġu għuna tellu? John, il-signorina taf li l-ġina ta' sika. Taf li għoma nħarriti l-għaddar? Nħarriti l-għaddar. Skużawni. Istenna, Anna. Fiex intu għom id-dar ta' hija spiru għalli għafillu? Mux bojta għeda? Immi uġa għanda d-dar ta' ġoma. Immi fem ftit, raz bojta. Grazzi. Jekk intu għom id-dar ta' hija spiru, it-tifji li għed taħla ġoma, tibda ta' għala wint. U n-nis jibdaw jaraw kuta u liħor. Għara l-kappillan sa' frattant, ma kellu xirħila jisibila fejtu għod sa' kem jirranġaw la' d-dar. Ma kif dejjem tu siddaħħalli l-kappillan fil-nofs. Għax dak għadlek posto għalek? Iqa, terġax tqajjem l-azzrum il-mewt. Innis jidru illi draw ħafna l-fader għanan.
L-isforzi jak biex iġi mwarra b'kollu żmien mitluf. Għalhekk qatt ma wasalt imkien int għax dejjem tistenna l-bajsa taqaf għalhekk. Ara jien qatt ma ngħaddi ruħi b'mirbuħa. Taf li kulħadd mar jifirħilha lil-ġoma. Taf kemm ippoppa sidru l-kappillan biex juri li qiegħed hemm. Taf li tal-politika kollha marru jifirħula int biss ma mhux. Jekk ma turix ruħek għaddaw, kif tridhom jindunaw li int teżisti? Biex, jien lilek nitħassrek. Taħsibx li ma napprezzax dak kollu li qed tagħmel int għalija. Però issa nasfur dar li nistgħu nagħmlu li nirrassenjaw ruħna l-kollox. Infatti, għada sejjer insib il-kappellan intieħ l-infietaħ tal-kappella u ngħidlu se nista' nibda nqaddes fil-parroċċa. X'tagħmel? Dak li għatlek biċċ. Poġġi ġoma, poġġi. Nawel siġġu ġi, ġib siġġu għaw. Ġoma, ikun kollu għal xej li noqgħod nirrepeti dak li diġa qalu lek ħafna, l-att erojku tiegħek qatt jibqa' jissemma. Il-gazzetti tar-radijiet, it-televizzjoni, kulħadd kellem fuqek. Isem ġoma qiegħed fuqhom kulħadd. Veru tax, ma stax naddi mit-triq, kulħadd ħares ejja. Issa jiena beħsieb li nagħmel quddiesa bit-tedew. Bħala ratti l-ħajr tal-familja ta' Sika ħelsita ħafif. U fl-omelija nixtieq ngħid żewġ kelmiet biex nuri l-qalb kbira tiegħek ġoma. Le, ta' ara ma jfettilek, ta' sur kappillan, ara ma jfettilek, xax jien nisħi ta' żgur ħossna ħalsin bil-messija. U meta samilha l-qoddisa? Jekk ma nsemmix ismek inħoss inkun qiegħed nonqos mid-dover tiegħi. Imma sur kappillan kif qaltlek ġoma, aħjar ma tsemmiex għax iġġala tistħi. Nara li ieħor, se toqgħod tiddaħal il-kappillan x'jagħmel ma jagħmilx, lakin inti jagħmel id-dover tiegħu. Vera nistħi, allura nħu paċenzja. Imma għandu bżonn isirek, isirek, mhux hekk sur kappillan imma. Intom ħallu f'idejja din il-biċċa xogħol. Hallo? Iva Federale naw. Mill-Kurja? Iva nistenna. Dal-waqt nkun ma'kom. Kompli, kompli, sur kompli. Ma ma provajċ għal-menu tur-jom. X'nu rjom? Kellix għalfejn nidħol. Għal nisirt naf li ma ġralhom xejn gravi. Stajt imqar kellimt l-ommok, tgħidx kemm kont tagħmilha ferħana. Anna, int qed tipprova tbenni minnek imma m'għamilx xejn għax mhux se jirnexxinlek. Din sitwazzjoni li qiegħda żgulli le. Tinsix qalilna sit il-kera. Ġi għeddidna. Sal-aħħar tal-ġimgħa tagħna ċans jekk ma nħallsux. Sal-aħħar tal-ġimgħa baqa' żmien. Sal-flus jien naf miex kien inġibhom. Le tafx. Mhux se nħallik terġa' tisraq. Darba l-istam il-pulizija, din id-darba l-ħabs jiklok. Din min qallek li ħanerġa' mmur nisraq? Noħroġ naħdem. Kemm inni nagħmilha minn hekk, għalkemm ma pprattikajt qatt, xifti tal-esperjenza kwistajt. Ġin, titċappasx. Tibżax, jien forsi nsib xi sorijiet u ninġabal magħhom. Xi darba li tinqom fuq saqajja jien. Le, Ġin, le. Marriċ inkun il-kaġun tiegħek jien. Marridekx tissagrifika ruħek għalija. Tinsix l-ommok u l-familja tiegħek, l-ħutek. Tweġġaħhomx aktar ġin. Ejx tgħid għandna xejn. Ma tkunx ħaġa tkun oħra. Jirġej. Fejn sejr? Imma kien hemm isejt il-kera. Le ġin, tpaxxirx, hekk qed jistenna. Le tmurx, tpaxxirx. M'għandux manix. Ġina! Saħħa. Mela, x'konna qegħdin ngħidu? Fuq sika rrid tinkellimkom. Inti ġin mhux se ddum torqod fis-sagristija u inti ġoma. M'għadux ma terġa' lura lejn darek, għadni kif kellimt il tal-housing. U qaluli li din il-ġemgħa stess għandhom jagħtuha post lil sika sakemm jagħmlu l-attiswijiet u jirranġawla kollox. Kuntenti? Jiena kontent żgur sur kappillan. Għax dawn iż-żewġ tilieli li ili norqod fis-sagristija. Tfarrat! Jiena li jaħja bqajt orqod fis-sagristija ruħi. Xejn xeħlis naqra minnek. Int fejn taf kemm jitqalleb bil-lejl u jonħor. Daqs bumarin ruħi jekk mhux iżjed. Li xi tridni nagħmel? Lanqas naf li nkun qed nonħor jien. Ma jmallin herbis. Fejn taf kemm mufid bil-lejl int.
Inti taf li qajjibni tlet darbiet li li dak bil-lejl. Tlet darbiet? Jekk mhux iżjed ruħi, taj taf kemm mu fidda. Mhux aħjar immorru ġomu għax il-kappellan għandu x'jagħmel. Le, ħalli ngħidu l-kappellan ħalli jkun jaf x'fejkin biex imbilli dejjem madjulu. Ma jidhirlekx li dawn affarijiet li għandkom tiddiskutuhom bejniethom privatament. Sekk ma jien bil qed ngħidlilek. Imma lili ma jinteressawniex dawn l-affarijiet. Mela l-kappellan għandu moħħ, imxi mmorru ġom. Tiskiju, le, najdlu, xejxej kun jaf minn xiex jibde kultant. Le, ma rix nisma. Mela dak sew, jek, għajam il-bara billej tlet darbiet. Ma smajtu xjajdlek li ma jinteressaxx, mela imxi mmorru. Okem, dak għajkun iridni nisarru l-ummija, mela minn l-lu bil-mishun, għax joħlom li jgħat fuq il-vapur ta' għodax għat jgħamillu d-deni. U dak għajd li muċċepper il-pulizija, għax joħlom li għedin jġru waraj. Ikku ma titħax, imbatta fejjif għani, meta joħlom li ħalla x-xema t-iċa, għajjimni biex nitfijil. U titfijil, u t-tġuħba. Għanar, unbimot il-mot, non-fila, non-fuħek, u jorqod, ma t-iċa tarbija. Aħna x-sara. Għajjini, ma bħatx ma t-iċa sanar qotjil. Għadu kollu, Aħna x-sara għamlu, san ibqaw jaw san morru, melim xim morru ġo. Morru ġini. Marru, u tissiċ titfija x-xaba qabel torqod. Baqqa u kol. Diġuħma u kol. Aħjar ma najċejn. Sara mi taħux. Minni nħosni jgħet fil-ġenna tal-arti, meta nkun imdawwar dan il-kwiet kollu. Senna bżonn ftit kwiet, wara dak kollu li għaddejna minnu. Akwa passata li. Hekk jgħidu Taljani, akwa passata. Ġiġ, ħaġa waħda għandi bżonn biex vera nkun ferħana. Li nara l-indora t-zowċ. Kollo x-fattu. Bil-mod, kollo x-fattu. Tajtani x-madna ma laqatni x-madan Marko? Lilu ma għadli xej. U biex najt il-verita, jie ma staqsejti. Għara taħx interes bintu. Jie ma skuzi, diħna. Fek li jittajli xaħġa. Jie taqmu ta' tajdi li, ma nġafi t-istaqsija. Ma jint, t-istaqsija mela mi, t-tajdi la jint. Allora, għax ma t-istaqsi li xej, skuzi. Allora, għax namel, biex taqli għat nifitta. Tajjeb, bħala frit li li l-fitta. Ma, fej edi? Għaw edi ndora fil-ġnien. Għala ġil, istat stasija. Xipke xie għaw fil-ġnien. Għetta għaxem, la fu, inti ta' fajt. Li minn mindu ġejt mill Australia dek għat ma għat fil ma ġembna u vek. U dina mux, il-ġurnata kolla t-ġni ma Mark tkun, eh? Għet jissemmi li l-Mark, mamma, stedin kom biex t-morru fil-lukanda fejt jgħotu. Ida sew, tara kisa, kisa stilinna, ġiċ. Isma l-papa kien kważi għata qalbu ta' li se jintaqa' miegħha. Irid inċempel il-John u lil-Mary għax stedilhom lilhom ukoll. Rajtuhom il-gazzetti kemm faħruha lil-ġoma fuq li għamlet meta nħarret ilha d-dar sika. Għax ma ġejġu smajt lill-kappillan, xi erba' kemm ta' għamilla waqt ringrazzjament fil-qudiesa. Għandek qed ma kont nuqsor li ġoma kemm hija mara ġenerużi. Tafu li silfet id-dar tagħha li sika sakemm isewu l-aħsar. Isma aħna fuq ġoma tnitkellmu jew fuq Mark, eh? Mela intom kollox stilla jissir. Tajt, x'nabdu nixtulu ġi ċek xi ħaġa żgħira bħala kumpliment. Ma nafx jiggosta. X'nistgħu nixtulu għed ora? Xi ħaġa li tkun veru għall-qalbu. Naħseb l-aħjar nixtulu xi ħaġa għandek taqsam mal-professjoni tiegħek. Iva, min hemm forsi xi stetoskopju sabiħ, eh? Għandu jugos biex xi tgħid ora. Jekk tidu tixtulu xi ħaġa verament għall-qalbu, nissuġġerilkom tixtulu statwa ta' Budda. Mark huwa ta' reliġjon Buddista. Ħammur inċempel il-ġon jien. X'qalet? Buddista.
Allah, tana ġonna d-dogżin kwik. Da' t-sekka minna fil-kwik u l-paċi.